Se jkunu madwar 1550 dawk eliġibbli li jivvutaw fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dawn huma kollha membri tal-Kunsill Ġenerali, fosthom membri tal-Kumitati Sezzjonali u tal-Ferat tal-Partit. Il-votazzjoni tiftaħ għada 2-23 ta' Mejju bejn il-5 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali f'Malta u bejn il-5 u 8 ta' filgħaxija fis-Sub Headquarters f'Tasannat Għawdex. L-istess ħinijiet japplikaw għal votazzjoni li se ssir nhar il-ġimgħa 27 ta' Mejju waqt li l-ħinijiet tal-votazzjoni għas-Sibt 28 ta' Mejju se jkunu mit-8 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali u bejn it-8 u 3 ta' wara nofsinhar fis-Sub Headquarters f'Tasannat Għawdex. Peter Fenech, chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista, ħeġġeġ lil kunsillieri kollha eliġibbli sabiex jivvutaw ħalli jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom. Il-lat organizzattiv issa huwa lest kollu, naturalment f'dawn il-jiem kellna l-organizzazzjoni ta' kemm id-Dar Ċentrali kif ukoll ta' Għawdex ta' Sannat fejn se jinżamm il-votazzjoni. Issa tqasmu l-polos tal-vot it-tella Għawdex, hemm kollox preparat. Iżda xtaqt ninforma l-Kunsilla Ġenerali dawk li forsi se jkunu msifrin għaliex kellna naturalment minn saqsa din mistoqsija jistgħu jikkomunikaw mal-Kummissjoni Elettorali sabiex huma ma jitilfux id-dritt tal-vot. Min qiegħed imsifer xorta se jkollu l-opportunità li jipparteċipa tal-proċess demokratiku, tal-proċess li jrid jiddetermina il-Partit Nazzjonalista min se jmexxih fil-5 snin li ġejjin. Nuhu l-opportunità sabiex infakkar lill kunsilliera li huwa dmir tagħhom u obbligu għaliex huma jirrappreżentaw sezzjoni tal-poplu li poġġihom f'din il-pożizzjoni f'din il-kariga u allura għandhom obbligu li jipparteċipaw tal-proċess demokratiku inħeġġiġhom biex jivvotaw. F'dawn il-jiem il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista komplet taħdem għall-organizzazzjoni ta' din l-elezzjoni u issem kollox imħejji sabiex jibda dan il-proċess.